L-infermiera u l-qwiebel kollha li jiffurmaw parti mill-MUMN minn nhar il-ħamis 5 ta' Lulju se josservaw lista twila ta' direttivi f'kull sptar u ċentru tas-saħħa pubbliku wara li qatt m'hemm l-ebda żvilupp pożittiv dwar ftehim settorjali għalihom. Waqt konferenza tal-aħbarijiet quddiem l-isptar tal-onkoloġija, is-Segretarju Ġenerali tal-MUMN Colin Gallia ddikjara s-sitwazzjoni bħala waħda ta' kriżi hekk kif pajjiżna għandu nuqqas ta' mill-inqas 550 infermier. Dan ifisser li fi sptarijiet bħal Monte Carmeli ma tistax issir osservanza kontinwa tal-pazjenti li wħud minnhom jistgħu jkunu ta' periklu għalihom u għal ħaddieħor. Fl-emerġenza mhux jinżammu ratios internazzjonali fejn suppost ikun hemm ners għal kull pazjent qed jitħassru l-operazzjonijiet ta' kull ġimgħa waqt li f'kull ward tal-isptar Mater Dei hemm vaganza ta' persuna jew tnejn. Fis-sala meqjusa bħala l-ITU tal-isptar tal-onkoloġija hemm nuqqas ta' 6 infermieri, waqt li fl-isptar San Vincenz de Paul hemm swali fejn wieħed isib biss infermier jew infermiera waħda għal 40 anzjan u anzjana. Hemm ukoll il-problema li l-Gvern ma nkludix skemi tar-tirar kmieni fil-kontroproposti tiegħu illi waslu b'dewmien esaġerat ta' 7 xhur wara li l-MUMN resqet il-proposti tagħha u talbet biex jibdew in-negozjati għal ftehim settorjali ġdid kif ukoll baqa' jirrifjuta li jiltaqa' mal-Union. Ma ġewx indirizzati wkoll diversi punti li tqajmu fid-dokument tal-MUMN għadu baxx wisq nursing premium kif ukoll ċerti gradi fl-istruttura tas-salari ma ġewx indirizzati jew ma ġewx indirizzati biżżejjed. Inna xhur u snin l-MUMN titkellem fuqha u tistenna li jsir xi ħaġa fuq dan. Sfortunatament in-nuqqas flok mara l-aħjar mar lura u nħossu li l-għodda tal-ftehim settorali jista' jwassal biex dan in-nuqqas jibda jittaffa. Colin Gallia ddikjara li l-Gvern qed juri nuqqas ta' sensittività mal-pazjenti qed jippermetti lin-nies ibatu kuljum iżda l-pazjenti mhumiex riżma karti li tpoġġihom f'kexxun u tagħti każhom meta jiftillek, iddikjara Gallia. Aħna nħossu li quddiem din is-sitwazzjoni il-Gvern kellu iktar jaġixxi u ma jqgħodx ikaxkar saqajh biex nilħu dan il-ftehim settorali ta' nurses u midwives. Wissa wkoll jekk il-Gvern jagħmel xi mandat ta' inibizzjoni fil-qorti biex jilqa' dawn id-direttivi kif għamel lill-Union soħra, dan il-mandat se jiġi injorat. Qal li dawn il-passi biex waqfu lill-Union milli teżerċita d-drittijiet tagħha imorru kontra kull sens ta' demokrazija.